Il-Kroazja tpoġġiet fil-lista l-griża waqt il-plenarja tal-FATF. L-FATF qal li l-pjantazzjoni tal-Kroazja jinkludi il-valutazzjoni tar-riski assoċjati mal-użu ħażin ta' persuni ġuridiċi u ta' arranġamenti legali kif ukoll tal-użu ta' flus kontanti fil-qasam tal-proprjetà immobbli. Ingħadd li ma hemmx biżżejjed mekkaniżmi mill-Gvern tal-Prim Ministru Kroat Andrej Plenković biex jikkumbattu il-ħasil ta' flus. Plenković imexxi il-Partit tal-Konservattivi f'pajjiżu li huwa imsieħeb fil-Partit Popolari Ewropew, il-familja politika imsieħeb fiha il-Partit Nazzjonalista ta' Malta. Quddiem dal-aħħar żvilupp tal-Partit Nazzjonalista fl-IPP, jiġifieri Roberta Metsola u David Casa ma lisnux kelma. Kontra Malta, Metsola u Casa kienu ħampqu kemm felħu, b'Roberta Metsola kienet qalet kontra pajjiżna anke fl-istituzzjoni Ewropea li tippresidi. Hija kienet kelmet fuq l-ekonomija ta' pajjiżna anke jekk sa riċentament il-Kummissjoni Ewropea qalet li Malta se jkollha fost l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa bl-inqas rata ta' qatt. Għall-Kroazja iżda l-istorja hija differenti, hekk kif Metsola mhux biss isikta talli sa 4 ilu kienet fil-kapitali Kroata Zagreb tiltaqa' ma' Plenković u l-gvern tiegħu. Intant dwar Malta l-FATF kienet qalet li l-gvern tal-Prim Ministru Robert Abela għamel riformi b'saħħithom u kif sena pajjiżna lesta il-pjantazzjoni maqbul mal-FATF. Qalet ukoll li Malta tinsab f'pożizzjoni aktar b'saħħitha sabiex tiġġieled il-ħasil ta' flus u l-finanzjar tat-terrorizmu. Fil-fatt pajjiżna kien deskritt bħala storja ta' suċċess, dan anke fis-settur tas-servizzi finanzjarji, hekk kif skont rapport tal-MFSA li ħareġ din il-ġimgħa ġiet innutata s-saħħa qawwija f'dan il-qasam li kiber b'aktar minn 4% f'termini ta' valur miżjud fl-ekonomija u f'sena ir-rata ta' ħaddiema f'dan is-settur b'impjiegi ta' kwalità kiber b'26%.